Żagħżugħ Libjan tilef ħajtu wara li waqa' minoli ta' 7 sulari f'sit ta' kostruzzjoni f'Taslima. L-inċident seħħ ftit qabel il-11 ta' filgħodu fiż-żona ta' Kwissisana fejn fi ftit ħin waslu l-pulizija u tim mediku b'ambulanza. Issejħu wkoll il-membri tal-Protezzjoni Ċivili. Net News ikkonferma illi l-Libjan għandu 26 sena u kien joqgħod l-imsida. Il-vittma miet mad-daqqa u kien ċertifikat mejjed fil-post. Il-Libjan kien wieħed minn grupp ta' ħaddiema li kienu qed jagħmlu xogħol fuq din il-binja fejn preżentament qed jiżdiedu xi sulari. Il-vittma huwa miżżewweġ Maltija u missier ta' tifla. Il-Pulizija qed tinvestiga l-każ filwaqt li nfetħet inkjesta mill-Maġistrat tal-Assa Francesco De Pasquale. Il-każ daħlet fih anke l-awtorità dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol biex tħejji rapport dwar kif seħħ dan l-inċident fatali. Aktar u aktar wara illi fuq il-medja soċjali beda jdur filmat illi wera l-mument eżatt illi fih il-Libjan spiċċa mdendel għal isfel jissielet għal ħajtu wara li żelaq minn fuq fallakka tal-injam waqt li kien għaddej xogħol ta' kisi fuq il-ġenb ta' din il-binja. Fil-video jidher ukoll raġel ieħor li waddablu ħabel biex jigranfa miegħu imma kien kollu għalxejn. Ftit ta' sekondi wara il-Libjan waqa' l-isfel f'żona mhux mibnija eżatt fejn tagħlaq it-triq. Dan l-istazzjon huwa infurmati li l-Pulizija diġà elevaw filmati minn kameras fil-viċin u filmati oħra miġbuda minn individwi privati sabiex jgħinuhom fir-rikostruzzjoni tal-fatti.